ċifri maħruġa x-xahar ta' frar juru li komplet tiżdied l-ewli tal-ħajja. Fil-fatt id-dejta tal-NSO turi l-inflazzjoni issa telat għar-rata ta' 1.7%. L-akbar fattur li qed ikkontribwixxi biex tiżdied l-ewli tal-ħajja huma l-prezzijiet tal-ikel u x-xorb. Ħarsa lejn l-istatistika turi b'mod ċar illi fl-aħħar sentej kellna dejjem sidiet fl-ewli tal-ħajja u fil-prezzijiet ta' affarijiet bażiċi. L-akbar daqqa iżda inħasset fis-sajf li għadda. Iċ-ċifri għal-flar jindikaw ukoll li anke l-prezzijiet relatati ma' kura medika, it-trasport u l-ispejjeż tad-dar komplew jitilgħu il fuq. Din it-tema tirrifletti ruħha wkoll fil-laqgħat li qed ikollu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Jidrendelija fi diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex fejn diversi residenti qed jilmentaw fuq id-daqqa tal-għoli tal-ħajja filwaqt li sidien ta' negozju qed jesperjenzaw perjodu kajman immens f'dak li għandu x'jaqsam ma' xiri.